Fl-2010 daħal fis-seħħ artiklu flat dwar l-ambjent u l-ippjanar li permezz tiegħu f'każ ta' deċiżjoni ta' importanza strateġika għal pajjiż permezz tal-Awtorità tal-Ambjent u l-Ippjanar ma jkunx sospiż f'każ li jsir appell. Fl-aħħar jimkien il-Prim Ministru Joseph Muscat li għamel użu mis-saħħa li għatih dan l-artiklu u kiteb lill-MEPA li kien se jsir hekk fil-każ tal-impjant tal-gass f'Dellimara, impjant li se jwassal għal arja aktar nadifa u kontijiet orħos. Id-deċiżjoni tal-Prim Ministru li jikteb li ċ-Chairman tal-MEPA u jinfurmaha b'dan waslet għal kritika ta' diversi esponenti tal-Partit Nazzjonalista. Anki jekk kien gvern immexxi mill-istess partit li anqas minn 4 snin ilu daħħal il-liġi li tagħmel dan kollu possibbli. Saħansitra jirriżulta li kien hemm 3 okkażjonijiet meta fl-2011 il-Prim Ministru Lawrence Gonzi kiteb ittri simili lill-MEPA. F'żewġ okkażjonijiet l-applikazzjoni kienet dwar interchange għal karozzi tal-linja fi żmien li kienu qegħdin isiru tħejjiet biex tibda topera l-arriva. Applikazzjoni oħra kienet dwar xogħlijiet fuq il-National Flood Relief Project. Għal darb'oħra, Lawrence Gonzi dak iż-żmien Prim Ministru kien kiteb u qal lill-MEPA li jekk kemm il-darba l-permess ikun approvat, ix-xogħol ma kienx se jkun sospiż kemm il-darba ikun hemm appell. Iżda issa, fl-aħħar ġimgħat, il-Partit Nazzjonalista ikkritika ittra simili minn Joseph Muscat u qal li ittra bħal din tikkundizzjona lill-membri tal-MEPA li jkunu ser jieħdu id-deċiżjoni.